Mahbubin uliedi. Jien għandi ħafna għaxirrot ħajli l-mulej. Il-mulej kien ħafna ġenerus miegħi. L-għajnuna tiegħu ħassejta kull ħin u kull moment. Sibta b'mod partikolari f'daw kollha li kienu parti mill-mixja ta' ħajti. Nhar is-Sibt 21 ta' Marzu huwa l-10 anniversarju minn mewt l-Arċisqof maħbub tagħna Giuseppe Merċieqa. Nistednuk tingħaqad magħna dakinhar fid-9 ta' filgħodu għal quddiesa b'suffraġġju għalih, immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna fil-Katedral tal-Imdina. L-għodwa tajba, nilqakom għal quddiesa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi U magħkom. miegħek ukoll. Ħuti ew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw din il-quddiesa. Inti triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bjanejxu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna drubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti ħejjejta lina għajnuna xierqa biex nirfu dejjem aktar in-nuqqas ta' ħila tagħna. Għamel li nilqgħu bil-ferħ il-frott tat-tiġdied tagħna u bil-qawwa tiegħu li taħdem fina ngħixu ħajja tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Erf. In-nies il-ħżiena ma ħasbuwiex sewwa u qalu bejniethom nonżbulu lill-ġust għaliex hu taxkil għalina fi triqatna u kontra l-emejjel tagħna iċanfarna għax niksru l-liġi, jixlina għax immorru kontra it-talim li ħadna. Jgħid li jaraf l-Alla u jsejjaħ lilu nnifsu bin il-mulej. Għalina hu ċanfira tal-femiet tagħna, narawh biss taħt għajnejna idejjaqna. Għax mhijiex bħal tal-oħrajn ħajtu u ma tixbaħx lil ħadd l-imġiba tiegħu. Lilna jgħodna ta' nies folozz, jistmel drawwietna għal ħaġa moqżiża. Ħin jsejjaħ it-tmiem tal-ġusti u jiftaħar li Alla missieru. Ħanaraw u x'veru kliemu, naraw fl-aħħar se jsir minnu. Jekk il-ġust u ibn Alla jaqbes għalih Alla u jeħilsu minit l-edewwa tiegħu. Inġarbuh bit-tajjir u l-moħqrija biex naraw xi tjubija għandu u nkejlu sa fejn jasal sabru. Naqtawilu għal-mewt tal-mistħija għax kif jgħidu għandu min iħarsu. Hekk ħasbuha imma tqarqu momija minn ħżuniethom. Ma femux il-ħsibijiet moħbija tal-Alla, ma basrux li hemm il-ħlas għal-qdusija,
lanqas ma għarfu li hemm premju għal minu bl-ħtija. Il-kelma tal-mulej. irroddu ħajr l-Alla. Qrib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma flimkien. Qrib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżiena biex jeqret minn fuq l-art tifkirietom. Jajtu l-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom, midwejjaq kollha tagħhom jeħlishom flimkien. Qrib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma. Qrib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma, jgħin lil dawk fruħhom mifnija. Kbar huma l-ħsarat tar-raġel sewwa, iżda minnhom kollha jeħilsu il-mulej flimkien. Qrib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma. Iħarislu għadmu kollha, ebda waħda ma titkessirlu. Jifdi l-mulej il-ħajja tal-qaddejja tiegħu, kull min jistken fih ma jkollux xi patti flimkien. Qrib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu baqa' jdur fil-Galilija għax ma rridx joqgħod idur fil-Ludija billi l-Lut kienu qegħdin ifittxu li joqtluh. Kienet qorbot għal-Lut il-festa tal-Erejjex. Wara li ħutu telgħu għall-festa tela wkoll mhux bid-der imma bil-moħbi. Xi wħud minn nies ta' Ġerusalemm qalu dan mhuwiex dak li qegħdin ifittxu biex joqtluh. Araw, b'wiċċu minn quddiem qed jitkellem u ħadd mu jgħidlu xejn. Jaqgħu tassew li l-kbarat għarfu li dan hu l-Messija. Imma dan nafu minn fejn hu. Il-Messija meta jiġi ħadd ma jkun jaf minn fejn ikun ġej. Ġesu huwa jgħallem fit-tempju qola leħnu qal: Intom lili tafuni u tafu wkoll minn fejn jien. Jien ma ġejx minn rajja, imma hemm wieħed tassew li batni, wieħed li intom ma tafuhx. Jiena nafu għax jien minn għandu ġej u kienu li batni. Huma fitxew li jaqbduh, iżda ħadd minnhom ma met idejh fuqu għax is-sija tiegħu kienet għadha ma waslitx. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. F'dan l-episodju tal-ħajja ta' Ġesu, l-iktar li tolqotna fil-bidu tiegħu il-konfużjoni li kien hemm dwar Ġesu. Anzi, hemm siltiet oħra li ma qrajnihomx illum li jgħidu li n-nies kienu qegħdin imħawdin fuq dan Ġesu. Min jgħid li huwa raġel tajjeb, min jgħid irid iqarraq, min jgħid dan forsi l-Messija, min jgħid le ma jistax ikun. Kien hemm dan it-taħwit kollu. Ħa naraw ftit. In-nies l-ewwel nett kif ħarsu lejn Ġesu u mbagħad x'għamel Ġesu. Hawnhekk l-Evanġelju jgħid li Ġesu ma rridx għall-bidu imur joqgħod idur fil-Ludija. Mbagħad jgħid wara li ħutu telgħu għall-festa telgħu wkoll mhux bid-der ma bil-moħbi għall-festa tal-Erejjex. Fil-fatt, fl-Evanġelju jgħid illi ħutu qalulu, ħutu ġifieri l-qaraba tiegħu, dik hija l-kelma li kienu jużaw għall-qaraba, li Ġesu qalulu itla għall-festa ħaturihom minn int, ħajaraw kollha mhux dak inti għandek tagħmel l-iskop tiegħek biex turi lid-dinja minn int. Din kienet ir-reazzjoni tal-qaraba tiegħu. In-nies l-oħra, kif nafu, kien hemm min minnhom qiegħed jaħseb
li jista' jkun dan Ġesu xi ħadd speċjali, forsi l-Messija, imma oħrajn ifittxu li joqtluh. Ara x'varjetà kien hemm u qalb dawn Ġesu jagħmel ċerti għażliet. L-ewwel għażla li jagħmel kienet li ma jitlax għall-festa għax ma rridx jiġbed l-attenzjoni fuqu. Fil-waqt li raba bdew jgħidulu biex jitla' ħalli juru min hu, Ġesu dik li ma rridx f'dan l-istadju joqgħod jiġbed l-attenzjoni fuqu għax jaf li hemm ħafna jridu joqtluh, ma rridx jipprovoka. U għalhekk għall-bidu ma kien sejjer imma mbagħad mar għall-festa kif jgħid l-Evanġelju mhux bid-der imma bil-moħħbi ġifieri. Ma rridx li joqogħdu jitfgħu attenzjoni fuqu u kollox imbagħad idur miegħu. Imma fl-istess waqt Ġesu fil-waqt li kellu dan l-għaqal kellu wkoll il-kuraġġ. U mar biex ikompli ixandar il-kelma. Kif fil-fatt tagħmel? Għaliex hawnhekk jgħidulek dan kif b'wiċċu minn quddiem qiegħed jitkellem issa. Ġesu jgħallem fit-tempju. Mela Ġesu ma rridx li jitfgħu l-attenzjoni fuqu, imma rrid iwassal il-kelma u għamilha bil-kuraġġ, anki jekk jaf li hemmhekk imdawwar b'nies li huma kontrih. Nies illi ifittxu xogħod minnhom li joqtluh. U għalhekk naraw kemm Ġesu qatt ma beża. Qatt ma beża ixandar il-kelma ta' Alla. U hawnhekk jgħidilhom xi ħaġa li diffiċli għalihom kien biex jifhmuha. Meta qed jgħid jiena mibgħut mill-Missier, jiena hawnhekk qiegħed missjoni, mibgħut mill-Missier. Huma uħud minnhom dew jgħidu nafu minn fejn hu dan, nafu l-familja tiegħu. U għalhekk Ġesu qalilhom tafuni, tafu l-familja tiegħi, imma ma tafux kollox, ma tafux l-aqwa ħaġa. Jien mibgħut mill-Missier. U fl-Evanġelju ta' San Ġwan hemm dan l-enfasi partikolari illi Alla bagħat il-Ibnu u Ġesu huwa l-Iben ta' Alla li jrid iwassal din l-aħbar ta' salvazzjoni. X'inhu l-messaġġ għalina? Meta nħarsu lejn in-nies nindunaw li dawn kellhom ideat differenti fuq Ġesu u bħalma kienu fi żmienhom hekk huwa fi żmienna. Hawn minn Ġesu jqisu mallem, għallem tajjeb, jgħidlek kemm kien jgħallem tajjeb Ġesu u bil-paraboli li kien juża biex bijat. Ġesu ifejjaq, Ġesu jagħmel il-mirakli, l-ġubijiet. Ġesu li juri attenzjoni partikolari għal dawk li huma warbin, kollha vera. Imma jekk nibqgħu hawn u ma morrux lejn l-iktar ħaġa importanti, Ġesu Alla li sar bniedem. Imbagħad jekk nifhmu dan nistgħu nifhmu tassew li l-affarijiet l-oħra ħerġin minn dan il-fatt. Ġesu Alla li sar bniedem. U dan li kellhom diffikultà biex jaċċettaw fi żmienu u dan kultant anke fi żmienna. Għaltru l-Ġesu tqisu xi ħadd tajjeb ħafna ta' żmien ilu, hekk xi ħadd tal-istorja li għamel isem. U altru Alla li sar bniedem biex lilna jsalvana. Dak l-aqwa. U dak kollu li jagħmel imbagħad huwa frott ta' dan, riżultat ta' dan. Ejju nitolbu l-mulej llum biex aħna narfuh tassew bħala Alla li sar bniedem is-Salvatur tagħna u dak kollu li għallem naċċettawh għax ġej minn Alla nnifsu u dak kollu li jagħmel nilqawh għax ġej minn Alla nnifsu.
Imma dejjem ikonna f'qalbna tassew il-mulej kif wera ruħu hu Alla li lilna isalvana u lilna jagħtina l-ħajja. F'din iċ-ċelebrazzjoni qaddisa jew issa nresqu talbiet tagħna lil Alla. Mulej nitolbuk biex dejjem narfuk bħala Alla is-Salvatur tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kun mulej mal-Knisja tiegħek jgħinna biex tkompli x-xandar l-aħbar it-tajba tiegħek il-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna jkollna qalb li tilqek tassew f'ħajjitna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbu għal dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-paċi fid-dinja, għal-paċi f'tant pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied. Nitolbu speċjalment għal dawk kollha li huma vittmi tal-mibeda, tal-vjolenza, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà hemm ħajja umana sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk li għaddew għall-ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħar jiem mulej ilqaħħom fi ħdanek u għati il-faraġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina Alla li tista' kollox is-sagrifiċċju li nofrulek inaddafna bil-qawwa tiegħu tal-għaġeb u jwassalna aktar safja għand dak li waqfu għalina ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien irroddu lek ħajr. Inti ridna rroddu lek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb, ħalli jekk aħna mitinbin inrażnu fina id-drawwiet ħżiena u ngħinu lil ħudna fil-bżonn biex inkunu nixbħu lilek fit-tjieba tiegħek. Għalhekk ma tajjeb blat ta' anġli aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija.
Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirrajh ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam. Tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' tnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana int, o Salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn hemm ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iw nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla
danu li jneħħi d-dnubijiet tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamel mulej li bħal ma nħallu warajna li moddi tagħna u nitlu f'ħajja ġdida, hekk ukoll nitnatfu mid-dnubiet qodma tagħna u niġġieddu b'femiet qaddisa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Maħbubin u liedi. Jien għandi ħafna għax irrot ħajli l-mulej. Il-mulej kien ħafna ġenerus miegħi. L-għajnuna tiegħu ħassejta kull ħin u kull moment. Sibta b'mod partikolari f'daw kollha li kienu parti mill-mixja ta' ħajti. Nhar is-Sibt 21 ta' Marzu huwa l-10 anniversarju minn mewt l-Arċisqof maħbub tagħna Giuseppe Merċieqa. Nistednuk tingħaqad magħna dakinhar fid-9 ta' filgħodu għal qudiesa b'suffraġġju għalih, immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna fil-Katedral tal-Imdina. Nofru dan ir-Rożarju llum għal persuni li għandhom sfidi għal saħħa mentali tagħhom biex il-mulej jagħtihom l-għajnuna u jsibu l-appoġġ u s-sapport li jeħtieġu.
Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana smat tal-btana ejna waqaf mana glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kismat tal-btana dak it-twilet tal-ina ritikun bnidem bħanna u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minnar tal-infern u ġenera l-weħ kolla wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għere l-araq tad-demm. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħrisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet tal-ina rrit ikun bnidem bħanna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minnar tal-infern u ġenera l-weħ kolla wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħrisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitnbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitnbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitnbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitnbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima orina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġeneral wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta ser Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-semma ta' fl-art. ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħrisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitnbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitnbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitnbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitnbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitnbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitnbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitnbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitnbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitnbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitnbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien mobi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Mis-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-semma ta' fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħrisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitnbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitnbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitnbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fosseni sampire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fosseni sampire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fosseni sampire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fosseni sampire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fosseni sampire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fosseni sampire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fosseni sampire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missier u lil Ibn u lil Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina li tikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missiena inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħt ngħatek ikun li trid int kif fis-semmed ta' fl-art. Ħobbżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fosseni sampire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fosseni sampire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fosseni sampire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fosseni sampire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fosseni sampire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fosseni sampire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fosseni sampire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fosseni sampire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fosseni sampire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fosseni sampire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missier u lil Ibn u lil Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnatu li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwa lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan at-turufnament lil Ġesu frott imbierek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-firma tal-Papa missinna li inti fis-smawiet,
jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum aħfridna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni ammen. Sinima lik Marija bi grazzi memliem u dejmija kiber kinti fossi nisampire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria lil Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawn ta' dejjem jiddifuqhom. Jistriħu fil-paċi. Ammen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħen għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħen għalina. Spiritu Qaddis Alla. Ħen għalina. Trinita Qaddisa Alla wieħed. Ħen għalina. Imazza Marija. Itlob għalina. Imazza Alla. Itlob għalina. Imazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om mill-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbil. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen għalina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulejjalna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġu tħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju, irrażnu għalna nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern l-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerru fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Slimalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li l-kalla f'dalek il-libnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha mija Kristu trawem bħala raġel adult għaddes Giuseppe kun missina li wkoll u mexxina fi-triq tal-ħajja għalana l-grazzja ħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beato Nazio Falzone, Itlob għalina. Beata Deodata Pesani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġa bħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li reħbitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata Konċizzjoni tagħha. Birek it-tluk dor jissaħa fis-sema. Birek l-isem ta' Marija, Verġni u Birek San Giuseppe Ruskassismu tagħha. Birek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.